Il-programm Youth.Inc imħaddem mill-Aġenzija Żgħażagħ huwa maħsub biex jgħin żgħażagħ fetajiet bejn is-16 u l-21 sena li ġejjin minn sitwazzjonijiet diffiċli u vulnerabbli jiżviluppaw aħjar u jkunu jistgħu jgħixu b'mod indipendenti. Fost il-ħiliet malma hemm dawk relatati mal-komunikazzjoni, ġudizzju, ħsieb kritiku u kif jimirħu fis-suq tax-xogħol. Fit-tmiem il-programm ta' sena, iż-żgħażagħ ġew ippremjati għal kisbiet fl-iżvilupp personali tagħhom. Ma' TVM News, Deborah Bonici Xkembri, illi taħdem maż-żgħażagħ, spjegat li l-programm mhuwiex bħas-sistema edukattiva tradizzjonali. Fost ix-xogħol kollu tagħmel l-Aġenzija Żgħażagħ tipprovdi l-programm tal-Youth.Inc għal żgħażagħ minn 16-il sena l fuq. Dan il-programm huwa ftit differenti mill-imdorrijin għaliex huwa bbażat fuq edukazzjoni non formali provduta minn youth workers, allura l-kuntest li qed jiġi u jsir dan it-tagħlim u transfer tal-ħiliet huwa ftit differenti minn dak li mdorrijin iż-żgħażagħ fis-sistema edukattiva. Qalet li l-programm offra sfida kemm lil ħaddiema tal-Aġenzija, lil ġenituri biex jafdaw lil uliedhom ukoll liż-żgħażagħ li kellhom jistinkaw biex jaslu. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Kita Zzopardi sejjaħ liż-żgħażagħ bħala l-qalb u r-ruħ tal-pajjiż, b'valuri importanti bħall-enerġija, il-kreattività, il-kuraġġ u r-reżiljenza. Qegħdin nilħqu żgħażagħ li ġejjin minn background kemm xejn vulnerabbli fejn permezz ta' diversi youth workers, mentors u edukaturi qed jingħataw dawk il-ħiliet meħtieġa għal ħajja ta' kuljum. U qal li d-dinja parti mill-ħidma tal-Gvern biex jibqa' jinvesti f'komunitajiet bħal dawn. Temm jgħid li l-vuċi taż-żgħażagħ se tiġi kkunsidrata wkoll fil-Viżjoni Malta 2050.